Aktar minn 60 atleta tal-bowling minn 16 pajjiż minn madwar il-Mediterran jinsabu f'pajjiżna sabiex jipparteċipaw fit-22 edizzjoni tal-Kampjonat Mediterranju tal-Bowling. Il-ftuħ uffiċjali sar fil-kumpless rinomat tal-bowling f'San Ġiljan u b'kollox ser jieħdu sehem numru rekord ta' parteċipanti. Din il-kompetizzjoni hija mifruxa fuq medda ta' 5 tiem. Fost il-pajjiżi li qed jieħdu sehem hemm il-Kroazja, Ċipru, Ġibilta, Franza u San Marino. Fl-edizzjoni ta' din is-sena qegħdin jieħdu sehem l-ewwel darba il-Portugal, il-Kosovo u l-Eġittu. One News ħal-kummenti ta' wħud mill-atleti Maltin li qegħdin jieħdu sehem f'dan il-kampjonat prestiġjuż. Sabiħ għall-isport tagħna u hekk huwa push kbira għall-isport Malti u nispera li ħajkun suċċess kbir. Tielet sena li ħassir Malta vera nħossni ngburija li nforma parti minn dan it-tim ħalli anki nżidu mal-medalji tagħna. Nabu kollha flimkien u jkun ġlieda tajba u għandna ċans għall-medalja tad-deheb ukoll għatlina. Il-coach tat-tim nazzjonali Malti Rick Vogelsang qal li issa il-kampjonati qegħdin isiru f'pajjiżna gżiritna għandha turi li għandha standards għolin f'dan il-qasam. That we are showing them that we are from a very, very high standard and we're going to do our best to get as much gold as we can. Sua Bela, atleta li ilha tipparteċipa fil-kampjonat sa mill-bidunet tiegħu, qalet li kull ma jmur din il-kompetizzjoni qiegħda tikber. Kollha labtom, l-ewwel darba dejna 4 teams, issa we are 16 teams. It gets bigger and bigger every year. The experience is enormous. We have very good players from all over the country, all over the Mediterranean, and we're looking forward to a very high standard event this year. Preżenti għal-ftuħ tal-kompetizzjoni kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima, illi spjega kif kampjonati ta' din ix-xorta qegħdin ipoġġu lil Malta fil-quċċata sabiex tkun id-destinazzjoni ideali għat-turiżmu sportiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.